Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Uti sabiex nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija li se niċċelebraw, ejjew narfu ħtijietna u d-djufijiet tagħna u nitolbu fuqna l-ħniena ta' Alla. Nistaqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni bil-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Nofru l-Quddisa għal Luigi Bonanno. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu il-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix li saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal:
Il-qassis imbagħad jilqa' minn idejk il-qoffa u jqiegħda quddiem l-artal tal-mulej Alla tiegħek. Inti imbagħad tajtek quddiem il-mulej Alla tiegħek. Missieri kien minn ara, jiġġerra minn post tal-ieħor. Imbagħad niżel l-Eġittu u għammar hemm. Żgħar kien lat ta' niesu, iżda hemmhekk sar poplu kbir, qawwi u kotran. L-Eġizzjani ħaqruna, aksuna, abbowna b'xolibes, imma aħna jgħatna lill-mulej Alla ta' missirietna u l-mulej sema l-għajta tagħna. Rat it-takkis u d-batija u d-dwejjaq tagħna. U ħariġna l-mulej mill-Eġittu bit qawwija, bidrieħ merfuħ, biża' kbir, b'sinjali u beġubijiet. U daħħalna f'dan il-post, tagħna din l-art, art nixxi ħalib u wasel. U issara, jien ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int mulej. U int qiegħdu quddiem il-mulej Alla tiegħek u tadura lill-mulej Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tagħmar raddel ta' dak li jista' kollox. Ejt lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Ebda denni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġili tiegħu u jibgħatlek u jħarsuk fi triqatek kollha, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Fuq idejhom jerfawk li ma taħbadx ma xi ġebla riġlek. Fuq l-iljun u l-lifajn timxi, ferħ tal-jun u serb intirfes ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, l-ara f'ismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jien nwieġbu, miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu, neħilsu u nerfalu ġieħu, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk, f'ommok u qalbek. Jiġifieri, il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tistqar b'fommok Ġesu u l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistaqar b'xufteħ biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kull min jemmen fih ma jintilifx, ma hemmx għażla bejn Ludi u Griek, u s-sit ta' kulħadd, u għani ma dawk kollha li jsejħulu, għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Il-kelma tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobbs biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu reġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Imma l-40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan.
Matul dawk il-jiem ma kiel xejn, u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu il-ġuħ. U x-xitan qallu: jekk inti bin Alla, ejt lil din il-ġebla ssir ħobs. Wieġbu Ġesu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. Imbagħad ix-xitan ħadu floli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-xitan: natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll, għax hija ingħatat lili u jien nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu qallu: hemm miktub lil mulej Alla tiegħek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm, edu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, ixteħed minn hawn l-isfel. Għax hemm miktub lill-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk, ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Wieġeb Ġesu qallu: jingħad iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu llum joħodna fid-deżert, dan il-post ibes fejn m'hemmx il-ħajja, fejn m'hemmx ilma, fejn hemm sħana kbira b'nar u kesħa kbira bil-lejl, fejn huwa diffiċli biex tgħix. Dan id-deżert huwa b'xi mod simbolu, sinjal tal-ħajja, sinjal tal-prekarjetà tal-ħajja, mhux hekk. Il-bniedem ġie maħluq fil-Ġenesi, ġie maħluq minn Alla biex jgħix fi ġnien, mhux hekk. Meta Alla ħalaq il-bniedem, tgħidilna l-Iskrittura, poġġih fi ġnien fejn hemm l-abbundanza tal-ikel. Imma il-bniedem bid-dnub tiegħu ħareġ il-barra minn dan il-ġnien u sab ruħu fid-deżert. Il-ħajja ibsa. Tant illi fil-mentalità tan-nies ta' żmien Ġesu, id-deżert huwa il-post tax-xitan fejn jamru x-xjaten. Ġesu jidħol f'dan id-deżert, imma mhux waħdu. Il-Vanġelu jagħmililna ċara, Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hija importanti din is-sentenza li jgħidilna l-Vanġelu għaliex jurina għal darba tnejn li Ġesu jidħol fid-deżert mhux waħdu, imma mimli bl-Ispirtu Santu. Xi fisser mimli bl-Ispirtu Santu? L-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu li ġej mingħand il-Missier. L-Ispirtu Santu li huwa dik l-għaqda, anzi iktar minn għaqda, il-missierijiet tal-Knisja jużaw kelma Griega perikoresis. Perikoresis ifisser dak li jgħaddi bejnietna, pereżempju dak li jgħaddi bejnek u bejn martek, li ma jafuhx in-nies l-oħra. Hija l-intimità u hekk. Li bejnietkom hemm affarijiet li tafuhom intom biss. Perikoresis. U allura l-missierijiet tal-Knisja jgħidu li l-Ispirtu Santu huwa din il-perikoresis, din l-għaqda, din l-intimità, din l-imħabba, din il-komunjoni li hemm bejn il-missier u bejn l-iben.
bejn Ġesu u Alla missieru. U allura Ġesu jidħol f'dan id-deżert li huwa id-dinja tagħna, imma mhux waħdu, imma mimli b'dan l-ispirtu, mimli jiġifieri b'din l-għaqda mal-missier, u jidħol fid-dinja bħala liben tal-missier. U hawnhekk jitfaċċa x-xitan bil-Grik diabolos. Meta għandna il-kelma il-partiċella dia fil-Grik, dia, dialogos, u hemm firda. Allura x'inhu x-xitani diabolos? Huwa dak li jifret, huwa dak li jaqsam. Mhux hekk. Il-kelma Griega għax-xitan li jimbatt bit-Taljan għandna diavolos, huwa diabolos, huwa dak li jġib il-firda. U x'jagħmel ix-xitan ma' Ġesu? Ix-xitan iġarrab lil Ġesu biex iwetta il-missjoni tiegħu. Araw, ix-xitan ma jittantax il-Ġesu biex jagħmel xi delitt jew xi serqa jew xi ħaġa mostruża ta' dawn it-tip. Ma x-xitan jittenta lil Ġesu biex jagħmel il-missjoni tiegħu maqtuħ il-barra mill-missier. Hija interessanti ħafna. Li dan huwa x-xogħol tax-xitan li lilek ma jħallikx tgħix ta' iben, li jaqtek bil-missier minn Alla, li joħorġok mir-rieda tal-missier biex inti tagħmel ir-rieda tiegħek. U allura il-tentazzjonijiet li jippreżentanna l-Vanġelu huma dawn is-suġġerimenti prattiċi kemm xejn intelligenti wkoll li Ġesu jpoġġi quddiem ix-xitan. Huma suġġerimenti prattiċi li Ġesu jgħidlu inti qiegħed hawn tmut bil-ġuħ. Missierek huwa Alla, jekk inti bin Alla. Ara, missierek ikabbar il-ħaxix, jitma' l-għasafar tal-ajru, jipprovdi l-ikel lil kulħadd, u inti bin Alla qiegħed tmut bil-ġuħ. Għamel miraklu. Għamel din il-ġebla ssir ħobs. U mhux biss tikola int ma titma' l-foqra kollha, immaġinaw. Il-ġebla kbira tal-barriera u xek dan il-blajjet kbar u tagħmilha ħobs titma' xabbaniż. Hija l-missjoni faċli li inti ssib is-soluzzjoni tal-problemi tiegħek int skont moħħok. Li inti taħseb għas-sigurtà tiegħek għax fl-aħħar mill-aħħar il-ħobs huwa s-sigurtà tagħna. Li jiena hemm bżonn naħseb għal rasi. It-tieni tentazzjoni hija tentazzjoni tas-seta. X-xitan jgħidlu wara inti ġejt fid-dinja biex tkun il-Messija, biex tirbaħ id-dinja kollha, biex ix-xandar din il-bxara tajba, ħanejdek x'nagħmlu. Natik is-saltniet kollha, inti ssir dan l-imperatur mondjali u xekk. Li qatt iktar ma der bħalu, tkun taħkem fuq il-bliet kollha, fuq Ruma, fuq l-Eġittu, fuq il-Persja. U ġib ordni fid-dinja.
jekk inti tadurani, jekk inti tatini qima. Ma aħna nafu l-missjoni ta' Ġesu, r-rieda ta' Alla mhijiex din li jieħu s-seta b'dan il-mod. Imma s-seta ta' Ġesu kellha tiġi fil-qis tas-salib. Li Ġesu s-seta tiegħu mhuwiex li jaħtaf is-saltiniet tad-dinja, imma li jagħti ħajtu fuq is-salib. Din hija r-rieda tal-Missier. Jien għalhekk ġejt fid-dinja mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batini. Jiena ġejt fid-dinja mhux biex inkun moqdi, imma biex naqdi u nagħti ħajti b'fidwa għal kotra, il-kliem ta' Ġesu fil-Vanġielu. Dan huwa l-mandat li jirċieva Ġesu. Li huwa jagħti ħajtu, mhux li jaħtaf is-seta. It-tielet tentazzjoni, x-xitan jieħdu fuq il-faċċata tat-tempju, ma nafx kemm il-solar, jgħidlu s-sinti ġej minn Nazaret. Tifel ta' mastru daxxa qatt ma mort skola, ma jafek ħadd, kif inti ħadmur tippridka lil dawn in-nies, mi ħajjem hekk. Jgħidlu għamel miraklu, aqbess minn hemm, sewwa jiġu l-anġli u inti tinżel bil-mod jisu bil-paraxut u xekk. U n-nies xin jaraw dan jiġġennu għal warajk. Anke r-Rumani forsi jibdew jemnu fik. U jkollok missjoni faċli. U l-Messija spettakolari li jagħmel xi ħaġa li tixbet in-nies. Li għamel xi ħaġa li tqanqal sensazzjoni. Kemm hija tentazzjoni vera anki tagħna u x'hekk x'kultant. Nippruvaw anki aħna bħala Knisja nippruvaw nimpressjonaw in-nies. Fa nagħmlu xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ħalli n-nies jgħidu xi waħda din. Mhux il-mod ta' Alla, mhux il-mod ta' Alla. Allura Ġesu biex jiddefendi ruħu. Interessanti din. Għal darba 2-3 Ġesu jiddefendi ruħu bil-kelma ta' Alla. Bil-Iskrittura. L-Iskrittura hija l-arma biex aħna nieqfu għat-tiġrib tax-xitan. Għax anke lilna fil-ħajja tagħna ix-xitan jiġibilna dawn is-suġġerimenti prattiċi li jagħmlu ħafna sens fil-ħajja tagħna. U kollox jibda jagħmel sens. Anke li inti titlaq il-martek u ssib mara oħra jagħmel ħafna sens. U x-xitan jibda jgħidlek imma dik il-mara stramba li għandek dejjem tgerger u dejjem teqret. Ara din ħafna ħjar minna, wara kollox din ir-raġel tagħha telaqha, ma mur magħha, tkun kuntent, ferħan, għaliex le. Suġġerimenti prattiċi. Ara hemm dak ix-xogħol, tifla tiegħek għadha bla xogħol. U nbilli mhix kwalifikata, amur kellem naqra l-dan u naqra l-ieħor biex tqabbiżha qabel l-oħrajn. U inti mhux għax tħobb it-tifla tiegħek qed tagħmilha din il-biċċa xogħol. Mhux għall-familja. Suġġerimenti tax-xitan. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk jiena tajt eżempji prattiċi. Ma bħal dawn hemm ħafna fil-ħajja tagħna kollha kemm aħna. Fejn ix-xitan jissuġġerilna biex aħna nieħdu t-triq il-qasira. Biex aħna nażlu dak li hu l-eħfef. Biex noħorġu l-barra mir-rieda tal-Missier.
Inti ħatoqgħod tara x'tgħid l-Iskrittura, dawn huma affarijiet antikwati. Huma affarijiet ta' 2000 sen ilu, dawn llum aħna soċjetà moderna, llum aħna soċjetà libera, kulħadd jagħmel hekk. Li jiena ngħix il-barra mill-missier. U allura huwa faċli ħafna li l-bniedem jinqabad f'din ix-xibka. X'inhi l-arma? Il-kelma tal-Alla. Ħuti llum ma nistgħux naffordjaw li nkunu insara fil-kultura ta' żmienna jekk aħna ma nkunux armati bil-kelma tal-Alla. Isek sejjer għal-gwerra mingħajr azzarin. Immaġinaw. Tmur il-gwerra bidek fidek. Illum iktar minn qatt qabel huwa meħtieġ li aħna nkunu mimlija bil-kelma ta' Alla. Li anki jintom tħabtu fuq il-bib tal-Knisja biex tagħtikom dan il-ħobs. Ħafna jħabtu fuq il-bibien tagħna biex nagħtuhom iċ-ċekċik, l-imbarazz, sewwa il-muskattarija u t-trakki sewwa u nistennew mill-Knisja li tkun speċi ta' playground fejn in-nies joqogħdu jqattaw il-ħin. Ma jena ngħidilkom itolbu mill-Knisja il-ħobs tal-kelma ta' Alla. Għaliex nisrani li m'għandux il-kelma ta' Alla huwa vavu bil-ħarqa. Li x-xitan jitfek fl-iskora u jiġri bik u inti jaqqas tinduna. Tista' tkun devot tal-qaddisin kollha ta' kull niċċa li hemm fil-Knisja, ma jekk inti m'intix imħarreġ fil-kelma ta' Alla, ix-xitan jiġri bik. Din hija r-realtà li pereżempju jitkellmu ħafna fuqha il-missirijiet tad-deżert. Li hija l-kelma ta' Alla li lilna tiddefendina. Li jiżżommna fir-rieda tal-missier. U allura ejjew li f'dan ir-randan imqaddes aħna u nħarsu lejn Ġesu imsallab. Imma għaliex Ġesu huwa msallab? Għaliex Ġesu jibqa' fir-rieda tal-missier. U allura dan is-salib ta' Ġesu, u dinha ma nistgħux inneħħuha qatt mill-viżjoni tagħna, dan is-salib ta' Ġesu, din il-mewt ta' Ġesu issir il-mogħdija, it-triq lejn xiex, lejn il-qawmien, lejn il-ħajja vera. Ejjew inżommu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu li kif jgħidilna San Pawl, jekk inti tistqarb f'ommok u temmen f'qalbek li Kristu hu l-mulej, li Kristu qam minn bejn l-wiet inti s-salva. Ejjew ninaqdu ħaġa waħda miegħu biex aħna wkoll bħalu nidħlu fir-rieda tal-missier. Għaliex nafu li m'hemmx ħajja il-barra mill-missier. Il-barra mill-missier hemm illużjoni tal-ħajja. Ta' parsi. Imma l-ħajja vera hija li aħna nkunu fil-missier, li aħna jkollna fina dan l-ispirtu tal-missier. Biex bħal Ġesu nkunu nistgħu ngħixu l-umanità tagħna mhux skont Adam il-bniedem il-qadim li jiġri wara l-bżonnijiet tiegħu, imma skont Kristu il-bniedem ġdid li jgħix l-umanità tiegħu bħala iben tal-missier.
tiegħi jew nistaqarru flimkien mal-Knisja kollha il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ben waħdini ta' Alla. Nissel bil-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Nissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier, fih sar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin u l-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, badu Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum għamel bejn il-wiet skont il-kotba mħazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u bil-mejtin u s-salba tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li għad il-ħajja, il-ġej mill-Missier u mill-Liben, li meqjum weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti fi-Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika. Nistaqarna madija waħda għal-maħfra tad-nubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja tas-żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżisa jew nresqu it-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh biex jidħol għalina quddiem il-Missier u ngħidu flimkien Kristu jismana, Kristu ilqa' it-talb tagħna. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex inti tqaddisha u tagħmilha sinjal ta' salvazzjoni għall-ġnus kollha nitolbu. Għall-paċi fid-dinja biex inti tagħti lill-ġnus li jgħixu flimkien fis-sliem nitolbu. Għall-Papa Franġisku u għall-morda kollha biex inti mulej tieqaf magħhom fit-tiġrib tagħhom nitolbu. Għall-familji kollha tagħna biex inti iżommhom marbuta fir-rabta ta' mħabbtek nitolbu. Għal dawk kollha li ftaw ruħhom fit-talb tagħna sabiex inti mulej tagħtihom dak li għandhom bżonn fir-ruħ u l-ġisem nitolbu. Għall-ħuna Wiġi u għal dawk kollha li raqdu fis-sliem tiegħek sabiex inti mulej iddaħħalhom fil-għena ta' dejjem nitolbu. Mulej Ġesu Kristu fil-ħniena tiegħek għalina ilqa' it-talb li qegħdin nagħmlulek. Aħfrinna ħtijietna u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Bierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-ġubitek tajtna l-ħobs li nofrulek, fattrar b'xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-ġubitek tajtna l-bejt li nofrulek, frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ruħ. Il-qana mulej l-ewlied Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju. Ħalli bih inqazzu l-bidu
ta' dan iż-żmien qaddis li jħejjina għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Siedna. Jihilmuhu lejmakom nerfgħu qlubna l-fuq Nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U għal 40 jum iċċaħħat mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din l-għamla ta' takkis u bir-rebħ tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu il-ħmira tal-ħażen. Bekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sema għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u bla qiegħda intennulek. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Imqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kolleġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewqiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mitnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix l-nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fija, titgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf tal-la. Danu il-ħaruf tal-la, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li nieklu lil dak li hu tassew il-ħobż ħaj u li ngħixu ta' bilħaq kull kelma li toħroġ minn fommok bi Kristu Sidna. Nfakrukom li llum fl-erba' hemm il-pellegrinaġġ tar-Randan bil-kurċifiss ta' Ġiesu ġewwa Ansile. Ma dan il-pellegrinaġġ hemm ukoll marbuta l-indulġenza ġubilari. Nfakrukom li llum fis-santwarju tagħna ma jkunx hawn il-quddiesa tal-ħamsa u għalhekk wara nofsinhar is-santwarju llum ma jiftaħx. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.